Sentiment pożittiv fost laqdiet tal-banda u tal-armar f'pajjiżna wara li fl-qabel l-awtoritajiet tas-saħħa Maltin tħabbar li jekk is-sitwazzjoni tal-pandemija tibqa' taħt kontroll minn April li ġej il-festi tradizzjonali fl-irħula u li bliet jistgħu jerġgħu jibdew jiġu ċċelebrati b'mod responsabbli. One News tkellem ma' Anton Aquilina, is-segretarju tas-Soċjetà Mużikali Belant, li qal kif qed iħares il-qudiem biex il-bandisti jerġgħu jibdew ipaxxuna bil-marċi brijużi fit-toroq. Hija aħbar sabiħa ħafna u xekk li tkun ilek sentej ma tiċċelebra l-festa, ma ddoq il-banda fil-festa. Xi ħaġa taqsim il-qalb li s-soċjetajiet mużikali huma purament magħmula biex darba fis-sena jiċċelebraw b'mod festiv fil-festa tal-lokal. Tkun xi ħaġa sabiħa li narġgħu niġu kif konna qabel li narġgħu niċċelebraw il-festi b'mod kif jixraq lej il-patrun u l-patruna ta' kull lokalità. Tkellemna wkoll ma' Benji Karwana li ta' kull sena flimkien ma' sħabu tal-Kummissjoni Armar Estern f'Birzebbuċa jarmaw ir-raħal fi żmien il-festa li wkoll kellu kummenti pożittivi għall-eżitu tal-laqgħa li saret. Wara ħafna diskussjonijiet irnexxielhom jieħu kompromess biex aħna bħala gażin u bħala gażini bħala għaqda tal-għaqdiet tal-armar u tan-nar għal-inqas nerġgħu għan-normali. U għagħat tal-la nerġaw insibu saqajna mal-art biex nerġaw naqbdu rankatura fejkonna fi 2019. Iż-żewġ dilettanti naqdu f'appell komuni li kulħadd ikun responsabbli. Li veru rridu nkunu dixxiplinati u serji f'dawk kollox illi aħna nagħmlu. Mhux biss aħna bħala gażini iżda wkoll il-poplu kollu illi jrid jisma' mill-awtoritajiet. Kulħadd għandu jibqa' saqajna mal-art u kulħadd jimxi jitfid biex kulħadd igawdi wara daw is-sentejn li ma sarux il-festi. Kulħadd igawdi mill-frott li inna neqsim minnu għal daw l-aħħar snin. F'istqarrija laqda każini tal-banda kienet qalet li l-prinċipju ewlieni tad-diskussjonijiet li saru fosthom mal-Prim Ministru Roberta Bela, id-Deputat Prim Ministru Chris Fern u s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci flimkien ma' rappreżentanza mill-Kurja tal-Arċisqof kien li s-saħħa tal-poplu Malti u Għawċi tibqa' priorità. Intant dan kollu jfisser li l-purċissjonijiet tal-ġimgħa l-kbira ikunu l-ewwel li jerġgħu jsiru bi protokolli ċari.